Meta kienet jindirizza attività fiż-Żurriq bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu, Joseph Muscat qal li l-aħħar każ ta' korruzzjoni fit-Transport Malta kien it-tielet wieħed f'din il-leġislatura f'din l-awtorità li hija dominju dirett tas-sistema GonZPN. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li mhux biżżejjed li l-Ministru Stingat jgħid li l-Gvern għamel xogħlu għax tella n-nies il-qorti. Hemm mistoqsija kruċjali li għad trid tkun imwieġba. Dan il-każ ta' korruzzjoni ta' $500,000 inqabad għax irrapportajtuh intom jew għax kixeb xi ħadd ieħor. U għalija din hija mistoqsija kruċjali. Joseph Muscat qal li l-għodda li suppost teżisti biex tkun miġġielda l-korruzzjoni baqgħet fuq l-iskaffa. Dwar l-irmal tal-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-unikazzjoni fl-aħħar sentejn kienet id-deċiżjoni li jitnaqsu l-ħaddiema minkejja l-garanzija ta' xogħol lill-Prim Ministru Tom qabel l-elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat staqsa min se jġib it-turisti f'pajjiżna jekk l-Malta se tnaqqas ir-rotot u l-islots tagħha. Nemmen bil-futur tal-Malta, nemmen li t-turizmu għat għandu futur f'pajjiżna, nemmen li nistgħu nirnexxu minkejja dawn il-problemi kollha. Nemmen li nistgħu noħolqu mill-ġdid postijiet tax-xogħol fit-turiżmu. Nemmen f'pajjiżna għax irridu li pajjiżna jkun suċċess. Appella lil dawk li jaħdmu fit-turiżmu u l-familji tagħhom biex ma jaqtgħux qalbhom. Il-Gvern qed jipproponi illi nagħtu aktar sussidji lil low cost, jiġifieri jgħidulna ħankunu nafu. Jiġifieri ħaniġu pajjiż dipendenti fuq kumpanija jew tnejn barranin illi kull darba, kull sena jgħidulna jekk ma ttunix aktar sussidju, aħna nitilqulkom u mmorru post ieħor, u mbagħad x'ħanagħmlu wara? X'ħanejdulhom il dawk l-40,000 ruħ li qegħdin impjegati fil-lukandi, fir-restoranti, ma tal-ħwienet li jiddependu fuq it-turiżmu, x'ħanejdulhom il dawk in-nies? Fil-qasam tas-saħħa l-Gvern għaddej b'management by crisis. Mediċini out of stock, nuqqas ta' sodot u nuqqas ta' infermiera. Ebda strateġija u pjanar taħt it-tmexxija ta' GonZPN. Għal kontrarju, gvern ġdid qed iħares lejn is-settur privat bħala iċ-ċavetta l-qasam tas-saħħa fejn din tibqa' b'xejn u n-nies jiġu moqdija. Dan huwa gvern għal Joseph Muscat li fil-waqt li jiftaħar li għandu ruħ soċjali naqqas €1,400,000 minn nefqiet soċjali, iżda ħalla nefqiet oħra għaddejjin. Biex Alan Camilleri jonfoq kważi 4 miljuni għall-uffiċċju tiegħu il-ġdid dak isib. Imma mbagħad biex nonfqu 3 miljuni oħra għal bridge fuq il-breakwater isib. Imma mbagħad biex jew €500 fil-ġimgħa żieda għalhekk isib. Gvern u Prim Ministru ta' double standards.